Bħalissa fl-istazzjon 1 qed jirrenja entużjażmu kbir. Dan peress li nhar il-ħadd titnieda skeda ġdida u bħalissa dejjin l-aħħar tħejjiet. B'50 programm varjat dan l-istazzjon se jkompli saħħaħ lan ewlieni tiegħu, dak li jkun l-istazzjon tal-familja kollha. Fil-waqt li se jkun hemm għadd ta' programmi ġodda li nibdew niżvelaw dettalji dwarhom fil-jiem li ġejjin ma jonqsux programmi stabiliti bħal Kalamita ta' Alfred Zammit. Biex twassal l-informazzjoni għajda lil-mara. U aħna wara nofsinhar għan indirizzaw il-mara li taħdem id-dar, naturalment il-familja kollha li tidħol minn ħina l-ieħor id-dar bil-programm Kalamita. La dubju dan il-programm sar parti mill-familja Maltija u Awċija, bħalma hu wkoll Arani issa. Joseph Ketkuti kellimna dwar l-isfidi kważi impossibbli li qed jaħdem fuqhom it-tim ta' Arani issa. Qatt ma naf li jien u t-tim tiegħi ħdimna daqshekk f'dawn ix-xhur li għaddew. Ġifieri dis-sena ħajkun id-9 sena ta' Arani issa u ħajkun hemm verament kif ngħid l-akbar sorpriżi fil-gżejjer tagħna fil-programm tagħna. F'din iskeda l-istejjer ta' Arani issa se joħduna f'diversi pajjiżi li lil minn xtutna, postom minn Niġerja, Toronto, l-Istati Uniti u l-Awstralja. Unwedukom bidej fuq il-kuxjenza illi kull nhar ta' tnejn ħadkunu mkaħħlin fuq it-televiżjoni fuq One għaliex kif dejjem ngħidu aħna dan huwa l-programm fejn l-impossibbli isir possibbli. U wara s-suċċess kbir li kiseb fl-aħħar snin ma setax jonqos irsin in-nisa għalkemm din id-darba differenza. Ħankunu jiena Kleru Polin u kull darba ħajkonna raba preżentatur ġdid illi ser jagħmel fil-fatt il-programm differenti. Ħanitkellmu fuq affarijiet kurrenti, insomma diskussjoni simpatika bħas-soltu. Pero din hija bistoma ċkejkna ħafna tal-iskeda li hemm imħejja għat-telespettaturi għal-ħarifa. Tim kollu tagħna ta' tmexxija u l-kap tal-programmi flimkien maċ-chairman ħdimna ħafna biex ikonna l-aħjar elementi naturalment għall-familja kollha.